Merħba tfal, jiena Kristina u nilqakom għal rokna oħra tal-programm Għid l-Istorja Tell Me a Story mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum se ngħidilkom ħrafa bl-isem ta' Tin Iswed Tin Abjad. Mela darba kien hemm wieħed raġel għaddej minn ġoleriqi. Ġew għalqa minnhom ras siġra kbira mimlija tin iswed. Ir-raġel kellu l-ġuħ, iżda ma dik id-dera aktar qabdu aptit. Qabes iċ-ċint u poġġa bil-qiegħda taħt is-siġra u beda jiekol u jiekol u jiekol. Meta ġie biex iqum, ir-raġel ma setax. Xi jqum, beda jħoss qisu xi ħaġa qed tiġbdu lura. Ħares fil-ġenb u jara demb oħxon iswed u twil qisu serb. Tagħtu rasu ma kienx jaf se jaqbad jagħmel u nfex f'bikja qisu tarbija. X'ġarali! Fil-ħin u l-waqt derlu raġel xieħ akka b'daqna twila u bajda kienet twila sal-art. Ħares lejn ir-raġel u qallu: għandi nifhem li trid teħles minn dak id-demb. Mingħajr kliem ir-raġel u rieħ b'rasu illi iva xtaq jeħles minn dak id-demb. Ara, hemmhekk hemm is-siġra bit-tin abjad. Mur u kul it-tin abjad. U ma dan il-kliem ixwejjaħ qab. Ir-raġel kien ġak il-wisq tin iswed ma felaħx jiekol aktar. Iżda dak id-demb ma ridux. Għamel kuraġġ, refa' dembu u tkaxkar għalfejn is-siġra tat-tin abjad. Waħda wara l-oħra u beda jiekol. Jiekol u d-demb beda jeqsar u jeqsar u jeqsar sakemm ma kellux aktar demb. Ir-raġel ġie ħsieb. Qata ħafna tin iswed u qata wkoll ħafna tin abjad. Poġġihom ġo sorra u telaq lejn id-dar. L-għada filgħodu ir-raġel poġġa it-tin iswed ġo qoffa u mar ibieħħu fejn il-palazz tas-sultan. Għax kien jaf illi l-prinċipessa kienet tħobb tiekol ħafna frott. Tin iswed! Tin iswed! Min jixtri minn dan it-tin iswed? Malli l-prinċipessa semat tin iswed, qabdet lill-qaddejja tagħha biex imorru jixtru it-tin iswed kollu. Kielet fuq li kielet. Imma kan bkiet wara meta kibrila dak id-demb oħxon twil u iswed qisu serb. Is-sultan infixel. Ma kienx jaf se jaqbad jagħmel. Bata t-tobba, bata l-professuri kollha tas-saltna. Saħansitra bata s-saħħar. Iżda ħadd ma seta' jagħmel xejn biex jeħles lill-prinċipessa minn dak id-demb. Is-sultan ħareġ avviż u qal illi jekk isib lil xi ħadd li jeħles il-prinċipessa minn dak id-demb kien se jaqsam nofs is-saltna tiegħu u ġidu ma' dik il-persuna. Ir-raġel qabad it-tin abjad, għasru u għafġu ġi qisu ġamm u poġġieħ ġo vażett. Libes sewwa u mar il-palazz
u qal li kien tabib. Għandek tieħu siti maref minn din il-mediċina u urija il-vażett. Il-prinċipessa ma felħitx tara aktar mediċina, iżda r-raġel fetaħ il-vażett, tani marfa biex idduq mill-mediċina. Il-mediċina kienet tajba. Kemm għandi nieħu minna din? Mhux 5 imaref, mhux 7 imaref, imma 6 imaref kuljum. U l-prinċipessa għamlet kif qalla dak ir-raġel. Lanqas laħqet għaddiet ġimgħa. Demp il-prinċipessa spiċċa, ma derx aktar. Is-sultan żamm kelmtu u qasam nofs ġidu ma dak ir-raġel. Mhux talli hekk, talli taħit il-prinċipessa u żewġu wkoll. Kien sar ħobbu qisu ibnu. Għadda żmien u s-sultan miet. U dak ir-raġel sar is-sultan. Ma ħassux daqshekk tajjeb, għax kien jaf x'jiġri bit-tin iswed u kien jaf x'jiġri bit-tin abjad. U ħass li forsi daħaq xi naqra b'dak is-sultan. Iżda fil-għaxija derlu dak ir-raġel ix-xieħ akka bid-daqna twila sal-art bajda karti. Slim għalik, sire, issa erġajt ksibt dak li ju tiegħek, is-saltna. Int kont iben islaten, imma meta kont tarbija ġejt misruq u bekk ġejt misruq mis-saltna tiegħek ukoll. Iżda llum erġajt qed tgawdi dak li hu tiegħek bid-dritt. Mela dik kienet il-ħrafa li kellna llum. Nispera li fimtuha, nispera li oġbitkom. Tiftakru fejn kien miexi dak ir-raġel li matin kabbarlu demp oħxon u twil li kien qisu serb. Min taħparir x'għandu jagħmel? Tistgħu it-tweġibiet tagħkom tistgħu tagħmluhom fit-tpinġija tfal u tibagħtuhom l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Mela, nispera li se tiftakru din l-istorja, tiftakruha biżżejjed li tkunu tafu tajduha lil xi ħadd ieħor. Ejjew, ħalli nżommu l-ħrejjef Maltin ħajjin tfal. Saħħa issa.